F'artiklu fuq il-Malta Today, il-ġurnalista esperjenza Xavier Balzan innota l-aġir tal-kumpanija tat-Times wara li d-direttur maniġerjali tagħha Michel Rizzo spiċċa fl-isbarra akkużat bi frodi u ħasil ta' flus. Bit-titlu The Goose and the Gander, Xavier Balzan irreaġixxa għall-istqarrija ta' Elite Newspapers, il-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times. Din qalet kif tinsab sorpriża li ttieħdet id-deċiżjoni li d-direttur maniġerjali tagħha u l-kumpanija Progress Press jitresqu l-qorti mixlija b'akkużi kriminali. Fuq il-Malta Today, Xavier Balzan innota li t-Times qed tinsinwa li l-Istat qed jorkestra kampanja kontrija. Qal li din hija jibsa biex in-nies iniżluha. Balzan kiteb li jistenna ftit umiltà minn tat-Times u din għandha tirrikonoxxi li fil-waqt li qed twaħħal fl-istat għax waqgħet bomba fuq l-adba tagħha, l-istess kumpanija tat-Times għandha tirrikonoxxi il-kredenzjali ta' integrità tal-Maġistrat José D'Amicoli li ħadd qatt ma tefa' dubji fuqhom, lanqas l-istess gazzetta The Times. Dan b'referenza li Michel Rizzo u Claude Licari, ex uffiċjal finanzjarju ta' Progress Press, tresqu l-qorti wara li ġiet konkluża inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat D'Amicoli. Intant, Xavier Balzan kiteb li qabel l-2013 fi żmien Gvern Nazzjonalista il-kumpanija Elite Newspapers ingħatat 13 miljun euro f'tax credit mingħand il-Malta Enterprise. Xavier Balzan qal kif dak iż-żmien il-Malta Enterprise kienet immexxija minn Alan Camilleri, ex kap tal-komunikazzjoni ta' Lorenz Gonzi. Alan Camilleri huwa wkoll ħu Ivan Camilleri, l-ex ġurnalista tat-Times li ġie rrappurtat li sera oġġetti minn ħanut fin-Naxxar. Xavier Balzan qal kif qatt ma jiftakar li xi organizzazzjoni tal-midja ingħatat xi opportunità ta' finanzjament mill-Malta Enterprise. Xavier Balzan innota kif dan iż-żmien il-gazzetti bdew inaqsu mill-beħ tagħhom filwaqt li Progress Press li hija l-istamperija tat-Times kienet iddominat is-suq żgħir tal-gazzetti mingħajr ma għamlet qiegħ.